Fl-aħħar ġimgħat l-awtoritajiet ħabbru illi tkompla l-ittestjar fiż-żona tas-Salib tal-Għolja bil-għan illi titkompla r-riċerka wara studju tekniku li sar fuq is-sit sena ilu. L-istudju tekniku kien sar fuq inizjattiva tal-Kunsill Lokali tas-Siggiewi meta kien immexxi mill-Partit Nazzjonalista. Il-Kunsill Lokali kien issuġġerixxa lill-Kurja li jsir studju minn espert illi imbagħad wassal għal rapport b'informazzjoni utli li tigwida aktar it-testjar u miżuri li huma meħtieġa biex jiġi salvat is-sit. Il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tas-Siggiewi Alessia Bsajla Żammit spjegat ma' Net News illi il-Kunsill immexxi minnha kien ħa inizjattiva sabiex iż-żona tas-Salib tal-Għolja tiġi salvata u tingħata d-dinjità illi tixirqilha. Hi qalet illi wara laqat mal-Kurja u esperti fil-ġeoloġija kienet resqet il-proposta biex il-Kunsill u l-Kurja jinvestu fi studju tekniku dwar il-pedamenti tas-sit. L-istudju kien bżonn jus ukoll sabiex jiggwida it-testjar u x-xogħol ieħor li huwa meħtieġ biex tiġi salvata l-kappella storika tal-Unzjata u partijiet oħra li kellhom jingħalqu għall-pubbliku minħabba il-periklu illi jiġġarfu. Wara illi kien ġie ppreżentat ir-rapport mill-istudju f'April tal-2019, l-awtoritajiet kienu wedu illi jinvestu f'din iż-żona. Alessia Bsajla Żammit laqgħet b'sodisfazzjon l-inizjattiva mħabbra ftit tal-ġimgħat ilu illi l-awtoritajiet kienu qed ikomplu bl-ittestjar. Qalet illi ż-żona tas-Salib tal-Għolja hija wirt storiku mhux biss tas-Siggiewi imma ta' Malta kollha u jixraq illi tkun protetta u salvata għad-gawdija tal-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri.